Mela. Wara nofsinhar tajjeb il-kulħadd. Nilqgħukom magħna mal din is-session li hija ġenituri. Nfakrukom li din is-session se tkun bil-Malti. Jiena Wendi Deċelis fisem id-Direttorat għall-Litterizmu Diġitali u l-ħiliet transversali fih dan il-Ministeru tal-Edukazzjoni u x-Xogħol. Se nkun qed nagħmel din is-session flimkien ma' Daniela Xikluna, kollega tiegħi, u flimkien se nkunu qed nagħmlu din is-session dwar Microsoft Teams. Tajjeb, ngħidu li din hija session waħda minn set ta' sessions li aħna qegħdin nagħmlu bħala direttorat li dawn is-sessions qed nofruhom kemm għall-ġenituri kif ukoll għall-edukaturi. Però fis-session tal-lum se tkun immirata għall-ġenituri. L-MS Teams kienet għodda l-intużat minn bosta edukaturi u studenti, kemm lokali u anke b'mod internazzjonali, minn meta nagħlqu l-iskejjel f'Marzu biex it-tagħlim u l-kuntatt bejn l-istudenti u l-għalliema seta' jkompli b'mod virtwali. Ovvjament flimkien ma' ħafna għodod diġitali oħrajn. Nitolbukom li waqt din is-session jekk ikolkom xi mistoqsijiet għandna il-live Q&A, questions and answers, fejn hemmhekk tistgħu tpoġġuna l-mistoqsijiet tagħkom u minn ħin għal ieħor aħna se nkunu qegħdin inwieġbu il-mistoqsijiet tagħkom. Mela permettu li ftit ħanixxerja l-presentation tiegħi. F'din is-session bażikament se nkunu qegħdin nagħmlu introduzzjoni bażika ta' MS Teams, se nkunu qed naraw kif wieħed jista' jaċċessa l-MS Teams. Se naraw ukoll kif l-istudenti flimkien mal-ġenituri tagħhom jistgħu jidħlu fit-timijiet tal-għalliema u anke jistgħu jsegwu u jkollhom kuntatt mal-għalliema b'mod live ukoll. U as we go along matul din is-session se nkunu qegħdin anke nagħtu xi tips dwar kif wieħed iġib ruħu online. Mela, qabel nibdew din is-session, qabel nibdew l-introduzzjoni fuq MS Teams, nixtiequ li nieħdu xi feedback minn għandkom ukoll mill-grupp kollu, għalhekk nitolbukom li tidħlu fil-website menti.com. Kull ma tinsaqsu huma żewġ mistoqsijiet. U meta tidħlu f'menti.com se tkunu qed tużaw dan il-kod se tiġu mitluba kod li huwa 8281056 8281056. Daniela naħseb tista' tixxerjalna ftit l-iskrin tal-Menti. Meta se nidħlu fil-website menti.com, issa nikdbulkom ukoll fil-Q&A. U se nużaw il-kod 8281056. Thank you Daniela tal-li qed tixxerjalna il-presentation. L-ewwel ma xtaqna nsiru nafu ftit minn għandkom huwa x'device qegħdin tużaw għal din is-session. Qegħdin taċċessaw is-session minn mobile, minn tablet personali, mit-tablet tal-iskola f'każ ta' ġenituri li għandhom studenti fil-years 4, 5 and 6, minn laptop, minn computer, jew minn xi device ieħor. Jidher li l-aktar device popolari li qed jintuża s'issa huwa l-laptop. Però kif wieħed jista' jara tajjeb li napprezzaw il-fatt li għandna studenti jew ġenituri wkoll li se jkunu qed jaċċessaw it-tagħlim b'devices differenti wkoll. Okay.
Right, naħseb nistgħu ngħaddu għall-mistoqsija l-oħra. U t-tieni mistoqsija nixtiequ nsiru nafu minn għandkom x'għodot użajtu biex tikkomunikaw mal-għalliema tat-tfal tagħkom fix-xhur li fi żmien li l-iskola kienet magħluqa. Forsi nirrimarkaw li iktar milli id-devices nixtieq nsiru nafu jekk użajniex jinnaf email l-MS Teams stess, forsi xi blog tal-għalliema, xi website. Tajjeb jidher li s'issa diġà daħlu numru ta' risposti, waħda mill-iktar għodot popolari tidher li kienet l-email, jissemma wkoll l-MS Teams. Però kif qed taraw l-għodot li ntużaw kienu diversi. Allura, kollha kemm aħna esperjenzajna użu differenti ta' għodot differenti. Meta nara li waħda mill-iktar popolari kif diġà qed hija l-email u anke Teams, però hemm referenza wkoll anke għal xi tipi ta' social media wkoll. Hawnhekk tajjeb li forsi nagħmlu punt li kif qed taraw intużaw għodod differenti li kollha għamluha b'xi mod jew ieħor għamluha faċli biex jinżamm kuntatt u anke biex it-tagħlim jibqa' għaddej. Però nixtieq nenfasizza wkoll li għalkemm kienu qed jintużaw anke għodod li forsi instant bħal pereżempju jinnaf l-email. Tajjeb li wieħed ifakkar li meta qed jintużaw dawn is-servizzi ma jfissirx li l-għalliema pereżempju hija available il-ħin kollu. Hemm ħinijiet li fihom l-edukatur se jikkomunika magħna, forsi jiltaqa' magħna live jew permezz tal-email pereżempju jibgħatilna x-xogħol tiegħu jew tagħha, però hemm ħin ukoll fejn l-għalliema qed tkun qed tara x-xogħol tal-istudenti, qed tikkoreġi, tipprepara l-feedback. U allura tajjeb li forsi nkunu prudenti wkoll u ma nippretendux pereżempju risposti immedjati jew li nikkuntattjawhom fi kwalunkwe ħin tal-ġurnata, t-teknoloġija qed tippermettilna ċerta flessibilità, nistgħu naraw il-materjal li ngħatajna fil-ħin li jkomplu għalina, però rridu nifhmu wkoll li l-edukaturi m'għandhomx student wieħed, m'għandhom numru ta' studenti, u jekk kulħadd jibgħat mistoqsija f'ħin differenti pereżempju biex l-għalliema twieġeb lil kulħadd trid ammont ta' ħin. U biex kieku kellha twieġeb lil kulħadd fil-ħin li jistaqsi se tispiċċa probabbilment imwaħħla mal-laptop tagħha. Allura hawnhekk tidħol il-prudenza u wieħed għandu jifhem u japprezza dan il-punt. Tajjeb ukoll li nenfasizza ftit biex inżommu mal-mezz ta' komunikazzjoni qed tuża l-għalliema. Jekk l-għalliema qed tuża naf l-MS Teams, ma nikkuntattjawx l-għalliema fuq l-email personali tagħha jew ma nfittxux metodi oħra biex nikkuntattjaw l-għalliema. Imma wistik inżommu kemm jista' jkun mal-metodu li tkun qed tuża l-għalliema. All right? Grazzi ħafna tar-risposti tat-tweġibiet tagħkom. Se ngħaddi nerġa' nmur lura ftit għall-PowerPoint. Xtaqt nitkellem ftit fuq x'inhuwa online learning. Online learning mhuwiex l-unika mod li aħna bih nitalmu, anzi normalment aħna mdorrijin li mmorru l-iskola u nitalmu fil-klassi. Però online learning huwa mod wieħed ieħor kif aħna nistgħu nitalmu. Bħalma fuq kollox għamilna waqt li l-iskejjel kienu magħluqin. Sibna modi differenti biex nitalmu u l-għalliema adattaw ix-xogħol u l-materjal tagħhom. Online learning mhux xi ħaġa li bdiet mal-pandemija, iżda xi ħaġa li kienet diġà teżisti u online learning ma jseħħx biss meta ma nistgħux immorru l-iskola. Ġifieri mhux waħda jew l-oħra. Imma wieħed jikkumplementa Wendy, tista' tixxerja l-screen, yes please. Okay. Thank you, Daniela. Meta niġu għal online learning jisu għandna żewġ tipi ta' tagħlim, dak li ngħidulu synchronous u dak li ngħidulu asynchronous. Is-synchronous huwa meta bħalma qed nagħmlu f'din il-live session. Kulħadd daħal online mal-għalliema iltqajna kollha fl-istess ħin
nistgħu nisimgħu, nistgħu nipparteċipaw bħalma għamiltu intom, weġibtu l-mistoqsijiet tagħna, nistgħu nitkellmu bħalma intom tistgħu tagħmlu fil-Q&A tistaqsuna, anzi f'każ ta' live sessions mal-għalliema ħafna drabi jkun hemm il-possibilità anke li l-istudenti jixeru l-mic tagħhom u jitkellmu, però dan huwa tip differenti, parti differenti mill-MS Teams li qed nużaw aħna hawnhekk minħabba n-numri, l-attendenza numeruża. L-istudenti jistgħu jiġu mistiedna jippreżentaw ix-xogħol tagħhom, pereżempju naf l-għalliema tista' torganizza show and tell li kienet tagħmel fil-klassi, jista' jsir verżjoni online. L-istudenti jistgħu jistaqsu xi mistoqsijiet lill-għalliema fejn l-għalliema allura tkun għandha l-faċilità li terġa' tispjega kif kulħadd qiegħed magħha online dak il-ħin u ovvjament twieġeb il-mistoqsijiet tal-istudenti. Meta niġu għal in-naħa l-oħra, asynchronous learning huwa meta tfal se jingħataw materjal mill-għalliema tagħhom permezz tat-teknoloġija f'dan każ jinnaf tibgħat il-materjal email tagħmilulna fl-MS Teams, tagħtina xi video biex naraw, poġġilna xi links għal xi websites interessanti, jew tibgħatilna xi handouts li nistgħu naħdmu, u mbagħad aħna nibagħtuhom lura lill-għalliema permezz tal-MS Teams, permezz ta' email, jew b'xi mod ieħor li tindikalna l-għalliema. F'dan it-tip ta' tagħlim fejn synchronous learning l-għalliema tista' wkoll tirrekordja xi spjegazzjonijiet u tagħmilhom available għall-istudenti imbagħad tagħti xogħol abbinat magħhom. Biex tista' tassigura li qegħdin jifhmu l-ispjegazzjonijiet li qiegħda tagħti. Hawnhekk nappella li jekk l-għalliema tagħtna x-xogħol x'nagħmlu u qed titlobna li nibagħtuh lura, jekk jogħġobkom ibagħtuh lura għax għall-għalliema dan ikun ta' għajnuna. Forsi tgħidlu għax it-tifel tiegħi għadu żgħir, speċi stajt niċċekkjah jien rajt li kien tajjeb m'hemmx għalfejn ibagħtula. Imma l-għalliema billi mhux qed tiltaqa' mal-istudenti, f'dak il-każ trid tarah ix-xogħol biex imbagħad jitkompli tipprepara u tibni fuq ix-xogħol li tkun diġà tat. Allura bekk inkunu qed ngħinu lill-għalliema fil-preparazzjoni tagħha għax-xogħol li jkun ġej. Alright, kif jindikaw dawn iż-żewġ tipi ta' tagħlim li qed nagħmel referenza għalihom, it-tagħlim ma jsirx biss allura waqt live session. Ovvjament l-għalliema taf lill-istudenti tagħha u taf x'inhu l-aħjar għal grupp partikolari tagħha. Ġieli anke ma jkunx possibbli li ndaqqgħu lill-istudenti kollha fl-istess ħin, speċjalment fejn ikollna l-ġenituri baqgħu jaħdmu bħal fil-każ ta' fi żmien li l-iskola kienet magħluqa, kellna xi ġenituri li kienu għadhom qed jaħdmu u l-istudenti ma kinux qegħdin l-iskola. Allura biex l-istudenti jkunu jistgħu jiġu assistiti mill-parents tagħhom laqas kien possibbli li nlaqgħu lill-klassi kollha fl-istess ħin. Jew għax ikun hemm clashes f'timetable bħal pereżempju fejn fl-istess skola hemm maħwa jiena fem device wieħed id-dar hemm laptop wieħed, allura min se joqgħod jidħol il-live session jekk huma fl-istess ħin. Allura l-għalliema jagħmlu l-adaptations tagħhom skont il-bżonn. Se ngħaddi issa biex nitkellem ftit dwar l-MS Teams, dan li qed naraw quddiem huwa screenshot ta' kif jidher l-MS Teams. Right, l-MS Teams bażikament hija pjattaforma li se tippermettilna li jkollna isu klassi virtwali. Okay? Issa, kif se jkolli aċċess għall-MS Teams? L-MS Teams, l-istudenti li qegħdin fil-raba' l-5 u 6 sena fuq it-tablet tal-iskola tagħhom fit-toolbox għandhom l-app tal-MS Teams diġà installata. Studenti oħrajn, jew anke l-ġenituri tagħhom jistgħu jażlu li jniżlu l-app tal-MS Teams fuq il-laptop jew fuq id-desktop computer tagħhom. Apparti minn hekk, jekk għandna tablets personali kemm Android u anke Apple se nsibu l-app tal-MS Teams għalihom ukoll fl-store, kemm fil-Play Store u anke fl-Apple Store. U nistgħu wkoll naċċessaw l-MS Teams minn dawn iż-żewġ websites li jidhru fuq l-iskrin kemm minn office.com u anke minn teams.microsoft.com. F'kwalunkwe każ minn dawn l-erba' li semmejt biex inti tidħol fl-MS Teams, l-istudent, it-tifel jew it-tifla għandu bżonn il-login tal-iskola. Jiġifieri f'każ ta' studenti li jmorru fi state school għandna bżonn l-email address u l-password dak li jkun jispiċċa @tyler.edu.mt li jagħtuna mill-iskola. F'każ ta' studenti li jmorru fi skejjel tal-Knisja jew fi skejjel indipendenti, f'dak il-każ ikollna bżonn il-username u l-password li l-iskola jagħtuna. Rajt il-Microsoft account tal-iskola. Mela, hawnhekk se nurġu screenshots, l-app tal-MS Teams diġà qiegħda fuq il-LearnPad, right, fil-LearnPad Toolbox kif jidher hawnhekk indikata bil-vleġġa. Okay.
Jekk jiena nidħol f'din il-link f'microsoft.com forsi sa npoġġuha wkoll fil-Q&A jew jekk fil-browser fil-Google pereżempju nfittex download MS Teams app, waħda mill-links li titla'lek hija din kemm tagħżel download for desktop, right? Jekk trid tniżlu fuq il-laptop jew fuq il-computer. L-istess nista' nfittex kif diġà għadna fil-Play Store jew anke fl-App Store. Jekk irid ninstallaha fuq il-mobile pereżempju jew f'xi tablet personali, jew inkella nista' nidħol office.com jew inkella teams.microsoft.com toħodni direttament fl-app tal-MS Teams jekk nidħol office.com se nara dawn l-apps kollha li għandi aċċess għalihom, alright, ħafna tools tal-Office u mbagħad hemm ukoll it-Teams, alright, li jiena nista' nidħol minn hawnhekk. Tajjeb li nsemmi li bit-tliet eżempji li semmejt qabel meta tkun niżżilt l-app jew taċċessa l-app mill-LearnPad Toolbox li hemm differenti minn hawnhekk minn office.com jew minn teams.microsoft.com, l-app se jkun fiha ftit iżjed features, alright? Però se tinqeda xorta waħda. Mela, once li inti niżżilt it-Teams u installajtu, alright, jew dħalt minn office.com jew minn teams.microsoft.com, dħalt fit-Teams, inti se tidħol fit-Teams u ssib dan l-iskrin li qed naraw qudiemna, alright, hawnhekk għandi l-buttuna tat-Teams, jekk niklikja fuqha se jidhruli t-timijiet kollha li jiena membru fihom. Issa jiena hawnhekk fl-screenshot tiegħi għandi ħafna timijiet għax naħdem ma' gruppi differenti. Però f'każ ta' student x'aktar xi se jkollu tim wieħed jew tnejn, it-tim tat-teacher tal-klassi tiegħu pereżempju u jista' jkun forsi xi tim tal-iskola. Alright? Se nduru ftit il-buttuni u x'features hemm ġol MS Teams. L-iktar buttuna l-fuq net hija l-buttuna Activity, hemmhekk se jidhruli jekk niklikja fuqha jidhruli n-notifications li jkolli mit-tim li jew mit-timijiet li jiena membru fihom. Bħalma jiġri fis-social media pereżempju li diġà nużaw aħna, ħajkollok notification ta' ġara xi ħaġa fit-tim jien naf l-allima tellat xi ħaġa jew postjat xi ħaġa u hemmhekk se tidher. Alright? Imbagħad għandi l-buttuna chat, hemm il-faċilità taċ-chat fl-MS Teams u hawnhekk bħala ġenituri nħeġġiġkom li titkellmu ma' uliedkom biex jużaw iċ-chat bi prudenza. Għandna l-buttuna Assignments li se jkollna bżonna f'każ li l-għallima tkun qed tagħtina l-homework fuq MS Teams. Tajjeb li ngħid ukoll li minn hawnhekk minn bil-buttuna Assignments dan mhuwiex l-unika mod kif l-istudent isir jaf bl-assignments li għandu xi jagħti. Però huwa wieħed mill-modi li hemm available. Imbagħad għandi l-buttuna Calendar, jekk niklikja fuqha jinfetaħ li l-kalendarju fil-fatt hawnhekk għandna eżempju. U jekk għandi xi appuntament li ġejt mistieden fih, se jidher li hawnhekk. Bħal pereżempju f'dal każ hemm Mets meeting u se jkolli l-buttuna join kemm niklikja fuq hawn nidħol f'dan il-meeting. Tajjeb, jekk l-allima tkun ħolqot appuntament għal live session pereżempju, se jidher li hawnhekk apparti minn hekk se nirċievi email ukoll, ġifieri ma nistax ninsa. Kemm niklikja fuq il-buttuna join u nidħol fil-meeting. Tajjeb li nsemmi li l-buttuna join tkun qiegħda tidher hemmhekk ftit minuti qabel jibda l-meeting. Allura m'għandix għalfejn jien naf nkun nofsija qabel hemmhekk. Nidħol hawnhekk insib il-buttuna join jien naf 5 minuti qabel il-meeting u ninaqat mal-kumplament tal-klassi u mal-alliem. Mela, meta jiena nidħol imbagħad nikklikja fuq l-isem tat-tim tal-allima tiegħi u nidħol hawnhekk nidħol fit-tim tagħha se nara dan il-layout. Il-buttun li għadni kemm spjegajt baqgħu hemmhekk hawnhekk żdiedu xi affarijiet u ovvjament anki fuq in-naħa tar-right inbidlu wkoll. Mela, dawn li qed naraw hawnhekk aħna ngħidulhom channels, mhux bil-fors l-allima ikollha dawn iċ-channels kollha kif qed taraw hemm xi wħud minnhom li huma bis-suġġetti English, Malti, Maths. Alright? Jista' jkun li l-allima tagħna jkollha l-general biss għax il-general dak kulħadd ikollu. Alright? Jista' jkun li l-allima tiddeċidi li żżid is-suġġetti pereżempju. Dak huwa it is up to the teacher f'idejn l-allima li tiddeċiedi kif tqassam it-tim tagħha. Alright? Ukoll hawn fuq tajjeb li wieħed jinnota li hemm xi buttuni jew xi aħna ngħidulhom tabs ġodda li qabel meta kont barra t-tim ma kinux jidhru, issa x'ħalt fit-tim qed narahom. Mela,
għandi l-buttuna post fejn hawnhekk se nara dawn huma posts, bħal pereżempju fejn hawn jidher li hemm assignment għal my summer holidays, jidher li hemm assignment għal summer pereżempju. L-allima tefat notification dwar reading session li se ssir f'ġurnata partikolari, mela hawnhekk fejn, skużawni, hawnhekk fejn se nara l-updates ta' x'qed jiġri fit-team. Alright, hemm it-tab hawnhekk files fejn jekk l-allima se tpoġġili xi noti jew xi handouts u tgħidli li qegħdin fil-file section, il-file section se tkun hawn. Alright? Għandi wkoll il-class notebook li dan qisu notebook diġitali, jista' jkun li l-allima tkun qed tużah anke biex tagħtina x-xogħol jew tpoġġilna l-materjal. Għandi wkoll aċċess għall-assignments li tagħtini l-allima minn hawnhekk l-istess bħalma l-ewwel għedna li għandi l-buttun assignment saw, issa reġa' għandi oħra hawnhekk se jaħduni fl-istess post. Għandi l-buttun it-tab grades li din jekk l-allima tatni assignment u korreġituli il-marka tiegħu sensiba hawnhekk. Jista' jkun li jkollna xi tabs oħrajn hawnhekk dal-każ hawn żewġ tabs mhux bil-forsi ikunu hemm jista' jkun li l-allima pereżempju hemm xi website li trid tajt biha lill-istudenti jew li tuża spiss mal-istudenti allura tpoġġilhom hawn ħalli mhux kull darba jqogħdu jiftakru l-link, imma kemm jiklikjaw hawn jisibuha. Alright? Infakkarkom jekk hemm xi mistoqsijiet kemm poġġulna fil-Q&A. Jista' jkun li l-allima jkollha xi channel hawnhekk li tgħidilna isma' dak iċ-channel se nużaw bħal hawnhekk għandna eżempju ta' channel jismu chit-chat fejn l-allima tista' titlobna li nisba' jekk ikollok diffikultà iktibha fiċ-chit-chat ħalli mbagħad jiena nwieġbek. Dan ikun channel li jaraħ kulħadd, allura jekk hemm diffikultà inti se tiktibha forsi dik id-diffikultà li kellek inti kienet ta' xi ħadd ieħor u ngħinu lil xulxin għax naraw ir-risposti li tat l-allima kollha minn post wieħed. Alright? Mela. Se ngħaddi issa ftit nispjega ftit l-assignments tab meta l-istudent jikklikja fuq il-kelma assignment se jara xogħlijiet qed tistenna minnu l-allima. Alright, f'dal każ jidher li assigned jiġifieri xogħol li tagħtu l-allima biex jagħmel dan l-istudent għandu biċċa waħda, għandu biċċa xogħol waħda, imma jidher ukoll ix-xogħol li diġà lesta. Alright? Jekk l-istudent ħanieħdu l-eżempju ta' dan, how did you spend your summer, jikklikja hawnhekk se jkun jaf iżjed dwar dan il-biċċa xogħol. Diġà minn hawn jaf għal meta hu dan ix-xogħol u sa meta ikollhom il-ħin sa meta jridu jtellgħu. Mela ikklikjajna fuq l-isem tal-assignment li trid nagħmlu l-allima u minn hawnhekk għandi l-instructions, l-allima f'dal każ qed tgħidu biex jikteb ftit sentenzi setgħu kienu differenti l-instructions. Tagħtu anke Word document f'dal każ biex jikklikja fih jiftħu u jibda jikteb ix-xogħol tiegħu. Jista' anke l-istudent iżid pereżempju forsi l-allima qaltlu hu ftit ritratti ta' ftit ritratti ta' postijiet importanti mir-raħal tagħna. U mbagħad itellagħhom hawn pereżempju. Right, jiġifieri hemm possibiltajiet differenti ta' x'tista' titlob l-allima minnha fl-assignment. Jaf ukoll hawnhekk l-allima tkun żiedet il-punti, pereżempju għal dan it-task hemm 10 marki. Right, f'każ ta' assessment pereżempju. F'dak il-każ l-istudent ikun jaf ukoll. Meta l-istudent daħal rax xogħol tagħtu l-allima fetħu għamlu, hemm jafas il-buttuna turn in u x-xogħol imur għand l-allima. U l-istudent għamel kollox minn hawnhekk minn ġol MS Teams. Alright? Imbagħad se ngħaddu għall-buttuna grades, għat-tab grades. Alright, mela l-istudent għandu dan ix-xogħol jaf li dan ix-xogħol għadu m'għamlux pereżempju imma dan jidher bħala return. Return meta l-allima korreġietu u bagħtitulu lura korreġut. Alright? U jaf anke x'marka tagħtu. Alright? Jiġifieri din fit-Teams nista' hemm diversi possibiltajiet ta' x'nista' nagħmel. Tajjeb li nsemmi wkoll li l-allima tkun taf li l-istudent pereżempju daħal u raħ l-assignment għax għand l-allima jidher bħala viewed. Tkun taf li pereżempju Marija daħlet ratu l-assignment imma ma mlitux. Alright? Ġifieri hemm anke l-allima għandha mod kif tkun taf x'inhu għaddej mal-istudenti tagħha.
Ma nafx Daniela, jekk tistax tindika li jekk hemm xi mistoqsijiet s'issa? Kemm tixer ftit il-mike, Daniela? Okay, għaw xi mistoqsijiet fuq il-login details għat-tfal. Importanti li meta t-tfal iridu jitlu fil-class team ta' teacher, importanti li jużaw il-login details tagħhom mhux tal-ġenituri. Right? Ħaġa oħra jekk it-tfal huma per eżempju fil-year 1 sal-year 6 u m'għandhomx il-login details, ġifieri l-iLearn, email u password fil-każ ta' state schools, right? Kull ma jridu jagħmlu huwa li jsaqsu l-iskola għalihom. Dawk li huma li għadhom ħajibdew l-iskola issa ħajjingħataw mill-iskola meta jibdew l-iskola. Għaw mistoqsija oħra wkoll imma ħaturikom tal-waqt kif jidħlu fil-live session, ħajitlu mit-Teams jew mill-iLearn. Ħajitlu mit-Teams, ħaturikom Wendy kif tistgħu titlu, kif it-tfal jistgħu jidħlu għal-meeting. Qed naraw wkoll mistoqsija dwar fl-ima year group jintuża l-MS Teams, xi saqsa fuq il-kinder, qed tiżabtu di teacher huwa fidejn l-allima li jiddeċidu huma x'għodod se jużaw. Aħna qed nuru l-MS Teams bħala waħda mill-possibiltajiet ta' x'wieħed jista' juża, però mbagħad huwa fidejn l-allima li jużaw. Però kellna allima tal-kinder li jużaw l-MS Teams pereżempju biex laqqgħu lill-istudenti għal live sessions, jiġifieri huwa possibbli. Ovvjament fl-istudenti ta' daqshekk żgħira aħna nistennew li intom bħala ġenituri, bħala adulti takkumpanjawhom u tassistuhom għax dana biex jiktbu username, password, etc. Tkun fik għalhekk u l-iskop ta' dawn is-sessions. Eżatt. Imma importanti li tifhmu li l-allima taf x'inhu l-aħjar għat-tfal tagħha, ġifieri u liema għodda ħatuża mal-klassi tagħha. Sissa daqshekk dawk huma l-mistoqsijiet. Għaw mistoqsija oħra fuq l-assignments fit-tabs, tinkwetawx jekk m'għandkomx l-assignment tab fil-ġemp, it-tfal jistgħu jaraw l-assignment fit-tim tal-klassi. Jekk tista' terġa' turihom. Nerġa' nurija ftit. Mhux kulħadd jara it-tab tal-assignments li hemm fil-ġemp. Okay. Mela, kemm tixxerja l-iskrin eżatt. Suppost qiegħed jidherek Daniela. S'issa le, ħanagħmel. All right. Okay. Mela, kif spjegajna għandi buttuna l-assignments fil-ġemp jew se jkun ikollok buttuna u fuq, però tinkwetawx meta jasal iż-żmien għalihom biex nużawhom. Nerġgħu anke nfakru nispjegaw fejn issibuhom. Però suppost issibuhom hawnhekk kif għedna wkoll meta l-allima tagħti assignment l-istudent jirċievi anke notification fl-activity u titlalu anke post bħalma hawnhekk. Alright, bħal dan l-eżempju ta' Samer pereżempju, ġifieri m'intomx qed immissjaw l-assignment li tagħti, ġifieri mhux se jħarbilkom l-assignment li tat l-allima. Alright? Issa. Rajt mistoqsija, xaħat saqsa kif nistgħu ntellaw pereżempju ritratt tax-xogħol tagħna. Jekk l-allima se tkun qed tuża l-MS Teams u forsi se titlobkom li ttellaw ritratt jien nafta handout maħduma. Alright, f'dak il-każ intom kemm taftu edwork minn hawn, speċjalment fi klassijiet iż-żgħar fejn forsi ma jafux jittajpjaw u l-allima jkunu qed jisħqu fuq kif niffurmaw l-ittri pereżempju, allura l-allima trid tara lill-istudent kif kitibhom. Dak il-każ kemm b'mod faċli ħafna kemm tafsu edwork hawnhekk u tkunu tistgħu tagħmlu upload tar-ritratti li tkunu ħadtu. Ovvjament dejjem nappella biex insegwu l-istruzzjonijiet tal-allima u xi tkun talbitna
l-allima finalment. Tajjeb, ħanaddi ftit issa għal meta jkollna live meeting, meta jkollna online meeting bħal modan mal-allima tagħna, alright? Diversi modi kif jiena nkun naf li l-allima organizzat meeting, nista' jew fil-kalendarju se titla' li notification kif għadna l-ewwel, fiċ-channel ukoll se jkun jidher li l-allima ħolqet dan il-meeting u jiena rrid nidħol fih, u anke se nirċievu email, ġifieri mhux l-istess bħal fil-każ tal-assignment se jkun hemm żgur xi waħda minn dawn żgur se nolqtu li bija nidħlu fil-meeting mal-allima. Issa, once li jiena pereżempju għandi l-buttuna fil-kalendarju se nafasha, se jiġi hekk fil-screen, alright? Hemm xi affarijiet li xtaqna forsi niġbdu l-attenzjoni fuqha. Nista' nidħol bil-kamera mixawla jew mitfija kemm nafas dan is-switch hawnhekk nixal u nitfi u bil-mikrofon mixawli jew mitfi. Alright? Hawnhekk nappella biex kieku idealment kulħadd jidħol bil-mikrofon mitfi. Għax inkella jekk kulħadd jidħol se jkun hemm storbju sħiħ kulħadd jitkellem, alright? Once li tibda s-session imbagħad l-allima se forsi tintroduċi s-session u titlob lill-istudenti li jitkellmu f'dak il-każ tgħidilhom bisimhom, alright? Importanti aħna li nkunu d-daret nakkumpanjawhom, infakruhom li jekk tkellim tista' itfi l-mic, alright? Ħalli jitkellem xi ħadd ieħor mingħajr ħafna interruzzjonijiet. Tajjeb ukoll li forsi nenfasizzaw ftit li meta tisiru daw il-live sessions kemm jista' jkun, forsi mhux dejjem huwa possibbli wkoll, imma kemm jista' jkun it-tfal ikunu f'xi kamra fid-dar fejn hemm xi ħadd ieħor xi adult ħalli jkunu nistgħu nassistuhom fejn ikun hemm bżonn. Però jekk ovvjament hemm xi ħadd ieħor fil-kamra xi tip ta' ħsejjes hemm jitnaf ħafna drabi forsi nibqgħu fil-kċina, it-tifel jew it-tifla tibqa' fil-kċina, allura forsi qed insajjar hemm xi ċekċik għaddej, mela please il-mic żommu mitfi. Ħalli ma noħolqux interruzzjonijiet fil-lezzjoni. Aħna nħeġġu kemm jista' jkun biex it-tfal ikunu f'post kwiet, però da mhux dejjem possibbli għax jekk aħna bqajna d-dar qegħdin naħdmu forsi jew nippreparaw xi ħaġa biex nżommu it-tfal ma ġebna ma tistax toqgħod ma tagħmel xejn waqt li huma għandhom il-lesson, però nappellaw biex kemm jista' jkun inżommu l-background noise baxx kemm jista' jkun. U it-tfal kemm jista' jkun ikunu jistgħu jikkonċentraw fuq dak li qed tgħid l-allima. Alright? Fl-istess kien m'iniex qed ngħid pereżempju biex jirbsu l-headphones u jqogħdu f'xi rokna waħedhom fil-kwiet, għax tajjeb li forsi inti bħala adult tisma' x'qed tgħid l-allima biex tkun tista' tgħinu mbagħad fix-xogħol li se jingħata. Tinsewx li l-istudenti ma irrid l-allima bħalma nkunu fil-klassi forsi biex wieħed jifhem jista' jkun hemm xi diffikultajiet li jekk inti qiegħed ma' ġenbu tista' tgħinu jiċċarhom ukoll. Tinsewx ukoll li waqt li għandu l-mikrofon biex kull ma hemm għaddej fil-background se jinstema' jinnaf telefonata, diskussjoni bejn l-adulti, pereżempju fl-istess kamra fejn hemm it-tifel jew it-tifla. Għalhekk li hemm nappellaw anke forsi l-tfal ndaħħluhom f'rashom li waqt li m'intix qed titkellem itfi l-mikrofon. Right, importanti wkoll li jekk l-allima pereżempju qalet isma' kulħadd jitfi l-mikrofon għax għalissa se nispjega jien dejjem nenfasizzaw ma' tfal tagħna biex jobdu l-istruzzjonijiet tal-allima. L-istess jappella għall-kamera. L-kamera jekk it-teacher forsi qalt nisma' l-connection qiegħda tbati aħjar kulħadd jidħol bil-kamera mitfija. Dejjem insegwu l-istruzzjonijiet tal-allima. Jista' jkun li l-allima pereżempju qegħdin nisma' fil-bidu kulħadd jidħol bil-kamera xi ħaġa sabiħa li naraw lil xulxin, speċjalment jekk ma nkunux qed niltaqgħu. Dejjem insegwu l-istruzzjonijiet tagħhom. Però hawnhekk hawn buttuna żgħira li forsi wieħed ma jinnutaħħix mill-ewwel, jiena permezz dik il-buttuna nista' nibdel il-background, mela kif diġà semmejt jekk it-tifel jgħid fil-kċina u jien insajjar u għaddejja minn warah m'hemmx għalfejn sħabu ta' klassi jgħodu jarawni. It-tifel jista' jibdel il-background u li jiena ma nidirx jidher it-tifel biss b'xi background li jkun għażelu. Alright? Fuq dik tkellimna. Tajjeb ukoll li nenfasizzaw li waqt li fil-ħin li għandna l-kamera mixaw li jekk l-allima pereżempju għalt nisma' ħalluha mixawla waqt il-lezzjoni, għax tajjeb ukoll li l-allima forsi tara reactions tal-istudenti, forsi minn qed taqra switch u tgħid dak mhux qed jifhem pereżempju. Rajt jekk l-allima għaltilna hekk kemm jista' jkun nżommu mal-istruzzjoni tagħha ma fl-istess kien inwissu
L-itfal jinnaf ma nikolx għax qed jarani kulħadd, ma nagħmilx mossi għax kan nispiċċa ndaħħaq lil kulħadd. Biex kemm jista' jkun inżommu l-lezzjoni smooth kemm jista' jkun u ma nitilfux l-iskop tat-tagħlim tal-lezzjoni. ċaġa li forsi nfakru wkoll li jekk għandi live meeting pereżempju fl-iltqajna mal-għalliema u se tispjegalna xi naf xi lezzjoni tal-mezz u qed innagħmel kulħadd elesti karta vojta riga. L-affarijiet li talbitna l-għalliema ikunu lesti qabel il-ħin tal-lezzjoni. Ħalli ma jkunx hemm telf ta' ħin, mhux imbagħad bdejna s-session u jiena ma ġibtx ir-riga mela jrid imur ifittixa, l-oħrajn qed jistennew se jibdew jitilfu l-interess, u mbagħad xi ħadd ieħor ftakar xi ħaġa u l-lezzjoni se tisfratta. Hemm jista' jkun inżommu l-iskop tal-lezzjoni li huwa li nitkellmu. Allura jekk ikollna l-materjal kollu li għandna bżonn f'idejna il-lezzjoni għall-liema tkun tista' tibda u tmexxi aħjar. Okay? Waqt live session se jkollna wkoll il-possibilità ta' chat fejn nistgħu nsaqsu mistoqsijiet l-għalliema u jitweġibna jew l-għalliema tista' saqsina mistoqsija u aħna se nwieġbu biex forsi tara l-istudenti x'qed jifhmu jista' jkun nistaqsihom xi naf xi mistoqsija u tidhom kulħadd jikteb l-answer fiċ-chat. Okay? L-għalliema tista' wkoll ikollha l-għażla li tirrekordja l-lezzjoni ma fuq dik se nitkellem żjed il-qudiem, però tajjeb nenfasizza ftit il-punt li aħna ma niddeċidux aħna l-istudenti li nirrekordjaw il-lezzjoni tal-għalliema. Jekk l-għalliema tħoss il-bżonn li l-lezzjoni tkun rekordjata forsi għal studenti li mhumx qegħdin hemmhekk, dak qed tiddeċidi li tirrekordjaha hi stess u tgħaddiha lil min hemm bżonn li tgħaddiha. Alright, jiġifieri importanti ħafna li aħna ma nirrekordjaw fil-lezzjonijiet. Dika għadnija, dawn il-punti. Xi buttuni li se jkollna aċċess għalihom waqt il-live session, aħna nnumerajnihom u mbagħad taħt qed nispjegaw x'inhuma. Fl-ewwel buttuna pereżempju għandi nista' nara l-conversation, nista' nara ċ-chat li ħadd tkun tidrilna fil-ġenb on the right. Mela jekk sħabi qed isaqsu xi mistoqsijiet u l-għalliema taħt tweġiba fiċ-chat jiena nista' dawk it-tweġibiet li tagħthom jgħoddu għalija wkoll, right? Nista' nuża ċ-chat biex insaqsi xi mistoqsija forsi jiena mistħi u nippreferi niktibha l-mistoqsija milli ngħidha. Dik hija possibbli wkoll. Hemm ir-raise hand, number 2. Dik normalment tintuża biex jekk jien nixtieq insaqsi mistoqsija nixel il-ma jkun saqsi mhux waqt li l-għalliema qed titkellem naqbad nixel il-ma jkun saqsi, imma nafas ir-raise hand button l-għalliema min-naħa tagħha tkun qed tara min qed jafas ir-raise hand button u tgħid mela Wendy għandha mistoqsija. Ħanaraw x'mistoqsija għandha. U mingħajr ma spiċċat l-ispjega tagħha daret biex tara min għandu l-mistoqsijiet. Biex nkunu ftit iktar prudenti u ma nħarftux il-pass tal-lezzjoni. It-tielet buttuna l-More Actions button se tagħtina dawk l-options li qed jidhru on the right. Alright, device settings importanti ħafna. Jekk tħalt fil-lesson u l-għalliema qed tindika li mhux qed tismani. Jew jien qed nara l-għalliema qed titkellem u minix qed nisma'. F'dak il-każ il-problema x'aktar xi se nsolvija billi nidħol fid-device settings speċjalment jekk qabbad xi par headphones jew jien naf qabbad xi speakers u mhux qed jaħdmu. Minn hemmhekk se tkun tista' tbiddel liema speakers jew liema headphones jintużaw u tkun tista' tkompli bil-pass tal-lezzjoni fil-lezzjoni mal-oħrajn. Alright, ir-raba' buttuna hija share screen button f'każ li l-għalliema jista' jkun li tuża din jekk għandha xi PowerPoint pereżempju jew trid turi xi website lill-istudenti mill-browser tagħha, tista' tafasha bħalma qed nagħmel jien u nuri l-PowerPoint tiegħi lilkom. Alright, jista' jkun li l-istudenti jkollhom bżonna forsi l-għalliema dirhom isma' oħolqu PowerPoint u mbagħad urwilna fil-live session jew hu ritratt ta' xi oġġett jew ta' xi ħaġa u mbagħad ixqaqsmu magħna waqt il-lezzjoni. Alright? Dawn huma kollha possibiltajiet li jistgħu jsiru. Okay? Kif nerġa' nfakkar ftit kif se naċċessaw l-MS Teams mit-tablet tal-iskola, fit-toolbox għandna l-app tal-MS Teams. Nistgħu nniżlu l-MS Teams fuq il-laptop jew fuq il-computer tagħna. Nistgħu wkoll ninniżlu fuq xi devices oħrajn bħal mobile jew tablet jew inkella minn office.com jew minn teams.microsoft.com.
Alright, tajjeb li forsi hawnhekk insemmu wkoll li meta nidħol office.com kif għadna l-ewwel għandi aċċess ukoll apparti t-Teams li raf tkellimna fuqu għandi aċċess għal Word online u l-PowerPoint online li jiena nista' nuża. Alright, dawn huma kollha b'xejn għalina li għandna dawn l-accounts, alright? L-istess fit-toolbox tal-LearnPad għandna diversi apps, aħna forsi qed nihhighlight jew xi ftit minnhom, għandna pereżempju l-Literacy Pro, mill-J2E Tools, il-Libby by Overdrive, il-Literacy Pro tagħtina aċċess għal numru ta' kodba bl-Ingliż, right? Għal-librerija ta' kodba bl-Ingliż. Il-Libby by Overdrive tagħtina aċċess għal kodba li hemm fil-libreriji pubbliċi. Ġifieri minn hawnhekk tista' taqra l-kodba mill-komdita ta' darek, kollok bżonn il-library card xorta waħda biex tkun tista' tissellef il-kodba online. Alright, il-J2E Tools u l-Hotel Premium huma kitba li huma apps li wieħed jista' juża għal creative writing. Ma nafx Daniela jekk hemm xi mistoqsijiet oħrajn. Ħafna mistoqsijiet huma fuq il-login details importanti li meta tfal jidħlu fil-class team biex jidħlu fil-class team tal-għalliema importanti jużaw il-login details tat-tfal mhux tal-ġenituri. Hawn min qed isaqsi min qed jgħid li qed jipprova jidħol tiegħu imma ovvjament importanti li t-tfal jużaw il-login details tagħhom. Fil-każ tal-iskejjel tal-istat jużaw l-email @ilearn.edu.mt u l-password li tawhom l-iskola. Fil-każ ta' church schools u independent schools l-iskola tkun tagħthom il-Microsoft login details tat-tfal. Sal fejn m'għandux it-tools li konna qed nuru waqt din is-session għaliex aħna qed nużaw live session tal-MS Teams minħabba li n-numri kienu kbar, ma stajniex nużaw team normali bħalma tuża l-għalliema. U allura dawn it-tools li konna qed insemmu mhux se jkollkom. Alright, però meta tidħlu fit-team normali tal-għalliema dawk se ssibuha. Okay? Għaw komment ieħor, if I'm not mistaken, the teacher can mute all. Iva, il-teacher tista' titfi il-mics tat-tfal waqt il-live session. Għaw mistoqsija kif tibgħat il-homework PDF, jekk tista' turjhom bħalma urejthom kif itellaw ritratt. Okay. Mura fil-PowerPoint. Aħna għedna li meta għandi assignment hawnhekk se jkolli l-faċilità li nagħmel add work. Minn hawnhekk tista' minn hawnhekk minn fejn hawn il-paperclip tista' tella kwalunkwe tip ta' file li għandek bżonn. Alright, fuq dik serħu raskom li hija possibbli wkoll. Okay, xi ħadd saqsa jekk do I have to install Microsoft Word? M'hemmx bżonn li tinstallah għax tistgħu taċċessaw minn office.com, però minn office.com għandkom ukoll il-possibilità li tniżluh. Alright, però mhijiex ħaġa li trid tagħmel bil-fors biex tuża l-MS Teams. Le, fil-fatt kien hawn mistoqsija kif jekk tibgħat Word document kif ħajaċċessawh u jiktbu. Irridu jipprintjawh u jerġgħu itellawh. Le, in that case, kif qed taraw fuq l-iskrin jekk it-teacher tagħthom Word document kif qed taraw huma kull ma jridu jagħmlu jidħlu fih u jiktbu fih. Jiġifieri u tiġi saved automatically u mbagħad kemm jagħmlu close u jafsu it-turn in. Jiġifieri bħala Word document it-tfal jistgħu jiktbu fuqu. Once li jikklikjaw fuq il-Word document tat-teacher jinfetaħ tikteb li għandek tikteb ikollok bottuna close talaqa ġifieri kif qalet Daniela ma tissejvjax u just jerġa' jġibek lura f'dan l-iskrin u tagħmel turn in. Okay? Xi ħadd saqsa jekk għandniex bżonn xi code biex nidħlu fiċ-chat mal-klassi, le ma jkollkomx bżonn codes fl-MS Teams, alright, just it-teacher tagħtikom link
biex titlu hemmhekk. Xi ħadd saqsa jekk l-istudenti jaraw x-xogħol ikkoreġut tal-għalliema iva meta l-istudent jerġa' jidħol fl-assignment kif qed naraw hawnhekk. Jekk nerġa' mmur lura one slide. L-istudent jerġa' jidħol fit-tab assignments jista' jikklikkja fih u jara l-feedback li kitbitlu l-għalliema u fit-tab grades ikun jista' jara anke l-marka li tagħtu l-għalliema. Okay? It-tfal li se jitilgħu jerfor jekk hux se jingħataw tablet tal-iskola dak jilħaq issir komunikazzjoni magħkom iżjed il-qudiem. Eżatt. U ħaġa oħra, hawn xi ħadd li qed jgħid meta jkollhom ġiex tfal importanti li t-tfal jidħlu bil-login details tagħhom biex jidħlu jaraw l-assignments tagħhom. Jiġifieri jekk għandkom ġiex tfal l-aħjar xi ħadd juża l-app u xi ħadd juża l-browser. Jew inkella jagħmlu logout minn wieħed u login għal tal-ieħor. Ovvjament jekk pereżempju naf Mark ħajidħol f'ta' John mhux se jara l-assignments tiegħu imma ħajara ta' John. Alright, jiġifieri importanti meta jkollkom ġiex tfal kull wieħed jidħol bil-login details tiegħu. Okay. Oħra qed tisaqsu biex nerġgħu nuruhom tal-creative writing fuq it-tablet. Hemm il-workspace, hemm il-Lotter Premium u hemm il-J2E tools. Okay, workspace, Lotter Premium, il-J2E tools dawn huma kollha tistgħu tużawhom għal creative writing, alright? L-istess bħalma fl-Office għandek ukoll il-Word, il-PowerPoint li inti tista' tuża għal kitbiet tiegħek ukoll. Alright, tajjeb li forsi ma semmejniex li meta tidħol office.com jekk tiklikja fuq Outlook tiġi fl-email tat-tifel jew it-tifla tiegħek. Alright, ġri minn hawnhekk tistgħu taċċessaw l-email ukoll. Alright, u għalhekk importanti li jekk hemm żewġ titfal jew forsi l-parent hija teacher jew educator fi skola u t-tifel għandu account tal-iLearn ukoll, kull wieħed minnkom jagħmel logout għax inkella tispiċċaw tidħlu fl-accounts ta' xulxin. Okay. F'każ ta' Kinder 1 xi ħadd qed jistaqsi ħadd intuża din l-MS Teams u jekk iva username ikollhom it-tfal. L-username u l-password qed nara li ġraw ġbitek Daniel, il-username u l-password jingħataw mill-iskola. Issa f'każ li hawn mistoqsija f'każ li t-tfal ma jistgħux japplowdjaw ix-xogħol tagħhom huma, ovvjament aħna għalhekk qed nagħmlu dawn it-tip ta' sessions u beħsiebna li jkollna sessions oħrajn ukoll. F'dak il-każ aħna speċi aħna l-adulti rridu ngħinuhom biex jagħmlu din il-biċċa tax-xogħol. Alright? Xi ħadd qed jipprova jidħol minn ilearn.edu.mt u jekk għandu problema tistgħu taċċessaw l-affarijiet kollha minn office.com. Mela, xi ħadd saqsa fejn insib is-settings il-general settings for joining without sound or camera and backgrounds. Dawk meta inti ikollok link għal live meeting, jekk int kif tiklikja fuq il-live meeting se jkollok is-settings. Apparti minn hekk waqt il-meeting stess kont tista' li titfi u tixer il-kamera jekk nerġa' nuri ftit il-PowerPoint. U wkoll kif isibuh fil-general channel. Mela, ma nerġgħu mmorru ftit lura. Sadattant hawn mistoqsija dawk it-tfal li għandhom LSC l-LSC mbagħad ħatiftiem mat-teacher kif ħajaħdmu imma tkun tista' tuża Teams tal-klassi tagħha, right? U xorta ħajkun hemm kuntatt bejn it-tifla jew it-tifel u l-LSC tagħhom. Okay, hawnhekk qed nuri fuq l-iskrin qed nuri s-settings biex nixellu fil-kamera jew nixellu fil-mikrofon. U minn hawn għadna u buttuna żgħira mqisu pupu żgħir bil-linji warajh biex tibdel il-background.
Waqt is-session ukoll tkun tista' tagħmilha minn dawn is-setta buttuni li jidhrulek fuq in-naħa ta' fuq on the right waqt il-live session, però jien nirrakkomanda li fil-każ ta' background nibdlu qabel nidħlu fis-session. Għax inkella kulħadd joqgħod jilgħab bil-backgrounds u tfal jibdew jaraw il-backgrounds ta' xulxin jinbidlu, ovvjament imbagħad jibdew jikkummentaw u nisfrattaw xi ftit l-andament tal-lezzjoni. U kemm turjom fuq il-General Channel li il-link tal-Join a Meeting tidher fil-General ukoll? Mela. Nerġa' nixxerja ftit il-PowerPoint. Okay. PowerPoint isa ma tridx tixxi. Qiegħda tidher hekk Daniela? L-office.com qed jidher. Li hemm l-PowerPoint qiegħda tidher. Yes. Skużawni ftit għal xi raġuni. Le, inqata'. Issa suppost right. Okay. Mela fil-General hawnhekk għandna. Sadattant wieġeb mistoqsija dan ħajsir jekk ma tiftaħx l-iskola. Aħna qed nurukom kif jintuża Teams. Issa mbagħad l-allima ħajiddeċiedu jekk jintużax jew le it-Teams fil-klassi tagħha. Ma aħna qed nippreparawkom għal-Teams. Ekku. Kif għadna fil-bidu tas-session aħna it-Teams ma jintużax biss meta maħniex qed immorru skola, ma jista' jkun li l-allima tagħtina xogħol fuqu waqt sitwazzjoni normali, ġifieri fejn qed immorru l-iskola. Okay? U jista' jintuża wkoll jekk it-tfal ikunu l-iskola. Pereżempju, kif għadt int sew Wendy, il-lessons isiru l-iskola imma x-xogħol jintbagħat through Teams. Ekku. Speċjalment fil-każ ta' 4, 5 u 6 fejn jistgħu x-xogħol jagħmlu dak il-ħin stess fil-klassi bit-tablet. Mela, fil-General, l-ewwel kont se nuri kif fil-General hawnhekk, right, fil-General Channel għandi pereżempju hawnhekk għandi notification li t-teacher qed tfakkarna li hemm reading session on Thursday, right? L-istess jekk ikolli calendar appointment se jidhirli hawnhekk fil-posts u anke se jidher nirċievi email għedna jidher fil-kalendarju, okay? Jidher fil-channel. Veri għandna diversi modi ta' kif naraw. Ma nafx jekk hemm xi żjed mistoqsijiet. Le, kien hawn xi ħadd semma li għandhom tfal, pereżempju fil-year 6 u xi ħadd ieħor fil-year differenti, dawk it-tfal li għandhom tfal fil-year 4, 5 u 6 jistgħu jużaw it-tablet. Il-Teams, l-app ta' Teams qiegħed fit-toolbox kif urrietkom, ġifieri tal-4, 5 u 6 jistgħu jużaw it-tablet tal-tfal, it-tfal li huma fil-early years jistgħu jużaw laptop. Xi ħadd saqsani jagħmel l-MS Teams, però x'kien jidħol ma sab xejn, ma sabx timijiet għax ifisser li l-allima li se jkun abbinat magħha għadha bħalissa ma ħolqitx it-tim jew ħolqet it-tim imma għadha ma żidietx l-istudenti. Alright? Mbagħad jekk l-allima li jkunu fil-klassi tagħha l-istudenti toħloq it-tim ovvjament tinformakom biex l-istudenti jkunu jistgħu jsegwuha minn hemmhekk.
Għaw xi kummenti wkoll jekk it-tfal tal-kindergarten jistgħux jużaw it-Teams. Iva rajniha taħdem, ovvjament ikollhom bżonn l-għajnuna tal-ġenituri, okay, biex jillogjaw. Imma yes, il-teachers setgħu jaħdmu sew mat-tfal tal-kinder. Xi ħadd saqsa jekk nniżżel l-MS Teams fuq il-laptop. Biex tniżżel l-app mhux se jkollok bżonn account. Imbagħad meta tniżżilha u tipprova tidħol fiha se jitolbok username u password u hemmhekk se tdaħħlu l-username u l-password tat-tifla jew it-tifel tagħkom. Jekk min-naħa l-oħra ħad tidħlu mill-website office.com se jitlobkom il-username u l-password tal-account tat-tifel jew tifla tagħkom xorta waħda. Mhux qed nara li hemm mistoqsijiet ġodda issa Daniela. Le. Mela jekk hawn xi ħadd li japplika għal xi laqgħa oħra għal xi session oħra minn dawn tirċievu invite l-istess bħalma rċevejtu għas-session tagħna, ta'? Jekk Eżatt. Iva, Eżatt. Teacher tagħmel live lesson, xi ħadd saqsa can it be seen on demand afterwards. Jekk it-teacher għamlet live lesson kemm jista' jkun nippruvaw li nidħlu fil-ħin tal-live lesson, jekk it-teacher tħoss il-bżonn tkun tista' tagħmlilna recording available, però dak jiddependi minn diversi fatturi u it-teacher se tikkunsidra jekk tpoġġix ir-recording jew le skont il-bżonn. Tajjeb li forsi ngħidu li aħna qed nippreżentaw l-MS Teams bħala waħda mill-logħodot li wieħed jista' juża mhux bil-fors kull għalliema se tuża l-MS Teams. Okay? Jiddependi mill-każ, jiddependi mill-grupp, jiddependi mill-għalliema. Alright, hemm ħafna raġunijiet għalfejn wieħed jista' jagħżel it-Teams jew forsi jagħżel app oħra, però dejjem huwa f'idejn l-għalliem. Għaw mistoqsija fuq it-tablet, weġibna waħda simili, it-tablets fil-year 4 se jiġu komunikat magħkom mill-iskola dwar it-tablets iktar qudiem matul is-sena skolastika. Nistgħu nixxerjaw magħhom il-feedback form. Iva. Użawni. Tajjeb li nfakru li aħna bħala direttorat għandna website digitalliteracy.skola.edu.mt, għandna wkoll email address li wieħed jista' juża biex jagħmel kuntatt magħna f'każ ta' xi diffikultajiet li huwa digital-literacy@ireland.edu.mt. Għandna wkoll Facebook page bħala direttorat aħna jekk tfittxuna Digital Education in Malta. U hemmhekk iżommu ruħkom aġġornati ma' diversi xogħlijiet u inizjattivi li jkun qed iwettaq id-direttorat tagħna. Hemm ukoll helpline li huwa 2598 1000 nistgħu forsi dawn nagħmlu nota tagħhom fil-Q&A, speċjalment il-helpline u l-email address. Jekk ikoll f'każ ta' diffikultajiet tistgħu tilħquna hemmhekk ukoll. U biex nagħlqu s-session nixtiequ li nitolbu ftit il-feedback tagħkom dwar din is-session billi tidħlu ftit fil-website bit.ly/feedbacksept. Okay, se npoġġu l-link anke fil-Q&A. Aħna napprezzaw ħafna l-feedback tagħkom għax għalina ikun utli immens biex nżommu is-sessions tagħna up to date u nimpruvjawhom skont il-bżonn. Okay, mela npoġġi daqsxejn il-link. Tfajtilhom il-link, Wendy, tfajtilhom l-email address ukoll, ħalli jekk ikollkom bżonn issaqsu xi mistoqsijiet tistgħu tibatulna email.
u għandkom ukoll il-link għal feedback form. Napprezzaw kull feedback li tistgħu tagħtuna. Iva, se jkun hemm iktar sessions, ġud nara mistoqsija, se jkun hemm iżjed sessions bħal dawn, ovvjament iktar il-qudiem, jekk iżommu ruħkom ġurnati mal-Facebook page tagħna speċjalment, tkunu informati dwar sessions oħrajn li ħajġu provduti l-qudiem. Ġad saqsa jekk hux se jkun hemm sessions għat-tfal, aħna mbagħad inżommukom informati jekk ikun hemm sessions għat-tfal ukoll. Meta jistaqsi xi ħadd fuq cluster hija xi ħaġa li m'għandix taqsam messaġġ mal-MS Teams. Però hija tip ta' għodda oħra li wieħed jista' juża. Thank you tal-feedback pozittiv, thank you. Napprezzaw li qed tħalluna l-kummenti hawnhekk, però napprezzaw ukoll jekk tħallulna il-feedback bil-link li provdejna. Jekk applikajtu għal xi sessions oħrajn se tirċievu links għalihom ukoll, ta'? Jekk m'hemmx mistoqsijiet oħrajn, le s'issa ma jidhirx li hawn. Ovvjament formaw fuq live sessions bit-tfal żgħar. Ovvjament il-ġenituri jridu jgħinu għax ovvjament pereżempju login details ma tkunux jistgħu jittajpjawhom ġifieri għal dawn l-affarijiet iva ħajkollhom bżonn l-għajnuna tal-ġenituri. Mela, wasalna fl-aħħar nistgħu nagħlqu din is-session. Grazzi tal-li għoġobkom tinaqdu magħna. Thank you. Tal-li kontu magħna u l-lejla tajba.